ħafna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Kienu mumenti ta' diqa kbira fejn tul il-quddiesa dawk preżenti kellhom fuq wiċċhom espressjoni ta' dispjaċir kbir għat-telfa xejn mistennija ta' qarib u ħabib. Waqt il-pridka tiegħu Father Richard Gregg fisser il-fażijiet li minnhom jgħaddi l-bniedem wara t-telfa ta' xi ħadd qrib. Appella l dawk preżenti biex jgħożu l-ħajja. Father Richard tkellem dwar kif kien jaf lil Anthony. Miftit li naf fuq Anthony nemmen li kien persuna li jħobba l-ħajja, kien iħobb jgħix, kien iħobb il-ħajja, kien jiċċelebra l-ħajja. U naħseb li bħalissa Alla premjar bil-ħajja ta' vera, dik il-ħajja li ma tintemx. Bosta kienu dawk li kellhom kliem sabiħ dwar Tony Grishti. Jiena nafhom kont żgħira ħafna u rabbejt ħafna magħhom, dispjaċini ħafna dispjaċini. Tony huwa raġel kwiet ħafna u millix nafu ħafna jiena, imma milli ftit li nafu huwa tajjeb ħafna, kwiet. Għadu jsej twilet, jaffraċċata tal-bib tagħna joqgħod eżatt, il-familja kollha nafu t-tifel kwiet, immensi kwiet tifel, u vera kien tar-rispett. Dem kwiet, talaqna ekku. Jaħdem miegħi. Nista' ngħidlek naħseb kont l-aħħar wieħed li rajtu. Biex talaq minn għandi l-ħanut. Minuti forsi kien hemm. Il-Pulizija bdiet proċeduri fil-qorti kontra ċittadin Ingliż li kien isewwieq tal-karozza li ħabtet mal-quad bike ta' Tony Grishti.